Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-poplu għandu għażla. Għażla bejn li jisma' l-aħbar ta' min irid ibeżża jew ta' min jagħmel kuraġġ għall-futur. Meta tkellem quddiem folla kbira f'Birżebbuġa, il-Prim Ministru Muscat qal li hu għandu aħbar tajba xi jwassal lill-poplu Malti. Li fil-31 ta' Marzu ta' din is-sena l-2014 ħajkollna ħelsien ieħor. Ħajkollna ħelsien għal familji Maltin u Għawċin, ħelsien mit-trabijiet fl-arja, ħelsien mill-mart ikkawżat minn teknoloġiji antiki. Ħelsien minn dak illi joqtol mingħajr ma taraħ. Miljun tunellata emissjonijiet fis-sena illi ħankunu qegħdin neħilsu minnhom darba l dejjem. Ħankunu qegħdin neħilsu minn dak illi jidħol u ilu jidħol snin twal fil-pulmuni ta' ulied, speċjalment din in-naħa tal-pajjiż mingħajr ħadd ma jinduna. Il-Prim Ministru żied li m'għandu l-ebda pretensjonijiet li naħa t'isfel tal-pajjiż tivvota mod u naħa oħra mod ieħor, però tenna li f'sena l-Gvern tiegħu wettaq għadd ta' miżuri li se jgawdu minnhom ir-residenti tan-nofsinhar ta' Malta. Dan il-Gvern ser ineħħi ċ-ċumnija mill-Power Station ta' Dellimara u jagħlaq il-Power Station tal-Marsa. F'din il-leġislatura t-tankijiet tal-Ene Malta se jingħalqu darba għal dejjem. Hemmhekk takkwista l-kredibilità, mhux billi tparla, imma billi l-ewwel u qabel kollox tammetti l-iżbalji tiegħek u mbagħad tgħid lin-nies kif ħatkun qed tikkoreġihom dawk l-iżbalji. Aħna min-naħa tagħna f'sena waħda biss mingħajr ma nippruvaw inġeldu tan-naħa ta' fuq ma tan-naħa t'isfel. Qed ngħidulkom x'qegħdin nagħmlu. Il-Prim Ministru fakkar kif fil-31 ta' Marzu se neħilsu mill-kontijiet tad-dawlu lil Moljin, dan kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali. Qal li llum il-ġurnata jeżisti kunsens li jorħsu l-kontijiet u li mmorru għall-gass. Fid-dawl ta' dan il-Prim Ministru staqsa fejn dawn l-affarijiet ma seħħewx f'25 sena ta' gvern preċedenti. Appella lil Simon Busuttil biex ma jħallix li l-partit tiegħu ikun maħtuf minn grupp żgħir ta' estremisti fih dan l-oppożizzjoni. Il-Prim Ministru refera għal kliem Simon Busuttil li qal li l-kap tal-oppożizzjoni jista' jikkritika lil Prim Ministru iżda l-Gvern ma jistax jikkritika l-oppożizzjoni. Joseph Muscat wieġeb li mhux qed jaħli ħinu f'attakki banali, iżda jinsab iffukat fuq it-twettiq ta' miżuri biex jagħmel minn pajjiżna pajjiż tal-opportunità, ugwaljanza u innovazzjoni.